600,000 euro kienu allokati għal proġetti innovattivi fil-komunità li minnhom jistgħu jagħmlu użu l-kunsilli lokali fir-reġjuni u l-għan huwa li dawn il-proġetti reġjonali jkunu aċċessibbli u jilħqu kull strata tas-soċjetà relevanti mill-lim ambjent ġejjin minnu. Dan il-fond waqqaf mill-Ministeru għall-Gvern Lokali u se jkun qed jitqassam fuq medda ta' 3 snin biex bekk ikun hemm lokal aktar pjanar fit-tul. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali Stefan Bontempo spjega li biex dawn il-proġetti jkunu suċċess għandhom jittieħdu b'serjetà mir-Reġjuni ta' Malta u Għawdex biex bekk ikunu ta' gwadan. Iddeċidejna li nniedu dan il-fond ta' 600,000 għal diversi proġetti fosthom integrazzjoni soċjali, komunitajiet b'saħħithom u riġenerazzjoni urbana. U jiena m'għandix dubju mill-impenn li jorow fl-aħħar 4 snin il-Kunsill Lokali taħt din l-amministrazzjoni jidher li daw it-3 proġetti se jkunu ta' fejda u ta' gwadan għal komunitajiet tal-lokalità li jirrappreżentaw. Il-Kunsilli u r-Reġjuni issa jistgħu jsegwu linji gwida antiżi biex jagħtu iktar informazzjoni dwar ir-rekwiżiti bżonjużi għal dan il-fond u kull reġjun se jkollu 120,000 euro disponibbli. Fl-aħħar xhur dan il-Ministeru ħoloq diversi fondi marbuta ma' proġetti li għalihom il-Kunsilli Lokali setgħu japplikaw biex imexxu l-qudiem temi kulturali.